Miex iġmielu x-xogħol fuq ċentru ta' servizzi komunitarji ġdid tal-Caritas fil-Blat tal-Bajda. Dan der biċ-ċar waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie spjegat kif dan iċ-ċentru se jkun qed jgħin jintegra nies b'ċirkostanzi soċjali differenti lura fis-soċjetà. Id-direttur tal-Caritas Sant Niggat spjega li b'kollox ir-rinnovar tad-dar jiswa 4,600,000 euro, b'2 miljuni huma ffinanzjati minn fondi Ewropej. Ħajkun qed iservi tad-dar għal servizzi komunitarji, ġifiri mhux residenzjali, għal ħafna nies fil-bżonn, ġifiri qed nitkellmu fuq ċirkustanzi soċjali differenti, nies li għadin fi problemi fil-familja tagħhom, problemi ta' minħabba xi kundizzjoni ta' saħħa mentali, qed nitkellmu nies li jbatu minn xi dipendenza u r-relatives tagħhom ukoll. Daċ-ċentru ħajkollu wkoll amministrazzjoni u ħajkollu wkoll ħabb għal volontiera. Il-President Emeritu George Abela li huwa responsabbli minn dan il-proġett spjega wkoll li dan seta' jsir wara li l-Knisja tat din il-binja lil Fondazzjoni Caritas. Il-proġett mistenni jitlesta f'Marzu illi ġej. Din il-binja sabiħa ta' sitt solari li tagħtina l-Knisja u aħna aġenzija tal-Knisja minn hawnhekk iktar mill-ġebel huwa servizz li jrid joħroġ. Is-servizz li jrid jingħata minn professjonisti li ġa għandha l-Caritas fiħdana lil minu vulnerabbli. Il-Ministru Carmelo Abela u s-Segretarji Parlamentari Stefan Zrinzot Soppardi u Clifton Grima li kienu preżenti għall-konferenza sostnew l-importanza li għaqdiet governattivi u anki volontari li għamlu użu minn fondi Ewropej aċċessibbli għalihom biex ikomplu jtejbu s-servizzi li joffru u jwassaw il-ħiliet tagħhom. L-appell tiegħi hu li dawk l-għaqdiet mhux governattivi li joħolmu bi proġetti kbar jew żgħar, anke għaqdiet volontari li huma żgħar fid-daqs tagħhom jersqu lejn l-aġenzija l-Musec biex tkun tista' tgħinhom ħalli l-ħolm tagħhom isir realtà.